Luke Kutajjar, Dun Clive Seikel, Dun Victor Agius, Dun Charles Sabella u Dun Gillen Camilleri. L-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Semmilkom minn din il-Knisja Parrokjali ta' Sant'Anna Witilajn, sellem il-Kappellan Fader Luke Kutajjar u s-saċerdoti li qegħdin servu f'din il-parroċċja u li huma jgħodu f'din il-parroċċja. Lilkom il-koll preżenti hawnhekk tiċċelebraw illum il-festa ta' Sant'Anna, l-patruna ta' din il-parroċċja. U sellem il-daw kollha li qegħdin isegwuna wkoll permezz tat-televiżjoni, social media, nistedinhom biex flimkien niċċelebraw din il-festa ta' Sant'Anna
Ringrazzjament il-Alla li tagħna din il-qaddisa li tallimna ħafna għal ħajja tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ol ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġeħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, inti jed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fi glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla ta' missirijietna tiħtart il-Santanna u San Ġwakkin tajtom il-grazzja li minnhom titwielet ibnek ma' l-bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu is-salvazzjoni li inti wett lill-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jisantan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Eluq tal-ktieb tal-Proverbji. Mara ta' qawwa min se jsiba, is-siwi tagħha ogħla mill-ġawar. Fuqha tistrieħ qalb żewġa u ma jistax jonqos li dan ikunlu ta' ġid. I ġġiblu r-risq it-tajjeb mhux il-ħażin il-jiem kollha ta' ħajtu. I tfittex suf u ħjut tal-qoton u taħdmu b'idejha minn qalba. Tmitt idejha għal mażel, idejha jaqbdu d-dussis. Tiftaħ idejha mal-fqir, tmitt idejha lejn l-imsejken. Il-ħlewwa tal-mara hi qarrieqa, żbuħita ħaġa firħa. Mara tibża mill-mulej, din hi li titfaħħar. Għatija mill-frott ta' idejha u l-emejjel tagħha ifaħħruha f'bibien il-belt. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej ħaris li ruħi fis-slim. Mulej ma tkabritx qalbi, anqas ma ntrefu għajnejja. Jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar, anqas wara ħwejjeġ ogħla minni. Flimkien, mulej. Imma żammejt ruħi fil-kwiet u l-mistrieħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma. Hekk hi ruħi ġewwa fija. Flimkien. It-tama Iżrael fil-mulej min issa u għal dejjem. Flimkien.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, aħna nafu li għaddejna mill-mewt tal-ħajja. Dan nafu għax inħobbu lil ħutna. Min ma jħobbx jinsab fil-mewt. Kull min jobot lil ħuħu qattil. U intom tafu li jebda qattil m'għandu fih il-ħajja ta' dejjem. Dan naslu biex narfu x'inhi l-imħabba li hu ta' ħajtu għalina. Aħna wkoll mela għandna nagħtu ħajjitna l-aħwa. Mela jekk wieħed għandu biex jgħix fid-dinja u jara lil ħuħ fil-bżonn u jala għajnejh għalih, kif tista' l-imħabba ta' Alla tammar fih. U liedi ma nħobbux bil-kliem u bit-paċpiċ, imma bl-emil u tassew. Il-kelma tal-mulej irroddu ħaj lill-Alla. Kienu jistennew il-faraġġ ta' Iżrael u l-Ispirtu Santu kien fuqhom. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw. Ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqgħu ħafna jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawhx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħuhx. Il-kelma tal-mulej. Rifħili lek Kristu. Xorti kella dik Sant'Anna il-bambin jgħidilha nanna. Xorti tajba San Ġwakkin nannu jgħidlu l-bambin. Dina it-taqbila fil-folklor popolari ta' Malta tfisser mod tajjeb ħafna il-festa li qed niċċelebraw illum li hija il-festa ta' Sant'Anna, patruna ta' din il-parroċċa ta' Witilajn, u fl-istess waqt b'enfasi partikolari fuq in-nanniet. Il għaliex illum Sant'Anna qed tfakkarna dak li smajna fl-Evanġelju llum jgħid Ġesu u li propju jgħod ħafna għalija u għar-raġel ta' San Ġwakkin: ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. U dawn kellhom ix-xorti li jaraw u jisimgħu il-Ġesu sa minn meta kien għadu żgħir ħafna. Meta niċċelebraw is-Sant'Anna bil-forsi li magħha niċċelebraw lil raġel San Ġwakkin għax Ġesu stess qalilna dak li Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. U għalhekk illum niċċelebrawhom flimkien. Jien nixtieq nħarsu ftit lejn l-istatwa sabiħa ta' din il-parroċċa illi ġiet hawnhekk 75 sen ilu s-sena li għaddiet,
u naraw x'tallimna propju f'din l-okkażjoni tal-festa. L-ewwel nett nixtieq li nħarsu lejn lit ta' Sant'Anna, lit ix-xallugija li qiegħda fuq ispalla ta' Marija. Hija id li turi għoża imħabba, hija lit li turi kemm Sant'Anna kienet toss il-ħajja ta' Marija mill-ewwel mument tagħha. Fil-fatt aħna niċċelebraw il-festa ta' Sant'Anna 26 ta' Lulju, imma brabta ma' Sant'Anna wkoll hemm iż-żewġ festi kbar li niċċelebraw, jiġifieri il-Kunċizzjoni 8 ta' Diċembru, Marija li tnislet bl-ħtija, u it-twelid ta' Marija 8 ta' Settembru, il għaliex dawn it-tnejn huma marbutin hekk qrib ma' Sant'Anna li permezz tagħha Marija tnislet, permezz tagħha Marija twildet. U għalhekk hemm din ir-rabta l-għoża tal-ħajja li turina Sant'Anna. U li għaddiet imbagħad il-Marija, u nixtieq li niftakru f'dan il-messaġġ importanti li tagħtina llum Sant'Anna kemm huwa għalina importanti li nogħżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha bħal għamlet Sant'Anna sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. Hija din l-għoża tal-ħajja li hija karatteristika tal-qaddisa li niċċelebraw illum tagħha flimkien ma' raġel San Ġwakin, u nixtieq li niftakru f'dan il-messaġġ importanti illi tant jgħod u tant huwa tassiwi li nirrepetuh lilna nfusna biex il-ħajja tkun dejjem għażiża għalina. Lit l-oħra ta' Sant'Anna qiegħda tipponta il fuq. Qed tgħid lil Marija illi l-mulej huwa l-aqwa teżor. Qed tgħallem lil Marija il-fidi. Il-fatt anke Marija qiegħda bidejha bħal meta aħna nitolbu, u qed tgħallem lil Marija kemm importanti li Alla jkun l-ewwel fil-ħajja tagħna, li aħna ħarsitna jkun dejjem il fuq lejn is-sema pajjiżna filwaqt li saqajna mal-art. Ma niftakru li l-mulej għandu jkun dak li jimla l-qalb tagħna, u hu illi jagħti s-sens il-ħajja tagħna, u hu li jista' jmexxina l-qudiem fil-ħajja tagħna. U nafu kif Sant'Anna għalmet il-Marija titlob, u mit-talb ta' Marija stess nafu kemm Marija talmet dan it-talb sabiħ il għaliex fl-isbaħ talba li twal waħda li hemm li tgħid Marija tgħid ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej bħalma qed turiha Sant'Anna. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. U għalhekk dan huwa wkoll messaġġ importanti għalina. Alla għandu jkun l-ewwel fil-ħajja tagħna. Meta jkun l-ewwel, l-affarijiet l-oħra jsibu posthom. Meta jkun dak li lilu nqiegħdu fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna, imbagħad jgħinna nimxu l-qudiem. Meta aħna nżommu din rabta miegħu fit-talb, nistgħu ngħixu dak li smajna propju fis-Salm, mulej ma tkabbriċ qalbi, anqas ma ntrefa' għajnejja, imma żammejt ruħi fil-kwiet u l-mistrieħ bħal tarbija f'oġor omma. Din hija l-fiduċja sħiħa f'Alla li Sant'Anna għalmet il-Marija li tant hi importanti għal ħajja tagħna. Mbagħad nixtieq li nħarsu lejn
il-wiċċ ta' Sant'Anna u ta' Marija il-għaliex fl-istatwa jħarsu lejn xulxin u hemmhekk għandna propju dill-imħabba li għaddejja bejniethom. Fil-waqt li tallima, fil-waqt li tgħinha tikber lil Marija, Sant'Anna tagħmel dan bl-ikbar imħabba. U dan huwa messaġġ importanti anke għall-familji tagħna. Din il-ħarsa fil-wiċċ ta' xulxin Papa Franġisku fil-eżortazzjoni apostolika fuq il-ferħ tal-imħabba. Amoris Letizia jgħid kemm importanti li fil-ħajja tal-familja aħna nħarsu f'għajnejn xulxin. U nagħmlu dan b'imħabba u nagħmlu dan għax qed nisimgħu xulxin għax hemm dan id-dialogu. Nagħmlu dan għaliex huwa dan li jibnina tassew dak li smajna illum fit-tieni qari fl-ittra ta' San Ġwan meta jgħid ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiċ imma bl-emil u tassew. Hija din l-imħabba li Sant'Anna qed tgħaddi lil Marija, hija din l-imħabba illi tibnihom flimkien bħala familja flimkien ma' San Ġwakkin, u dan huwa messaġġ importanti għalina għall-familji tagħna biex aħna dejjem naħdmu ħalli jkunu komunitajiet ta' mħabba vera. U għall-parroċċa wkoll li nibnuha bħala komunità ta' mħabba fejn aħna nistmaw tassew il-xulxin, lesti li nisimgħu u nilqgħu il-xulxin biex nibnu tassew din l-imħabba li hija l-karatteristika għandha tkun il-karatteristika tal-ħajja tagħna nisranija. Illum niftakru mod speċjali fin-nanniet. Niftakru Bozza, ħafna minna żgur li meta jiftakru fin-nanna tagħhom, fin-nannu tagħhom, fin-nanniet niftakru b'ħafna Ozza. Jiena niftakar in-nanniet tiegħi u dejjem għandi memorji sbieħ tagħhom bħalma ifakkar kontinwament il-Papa Franġisku wkoll il-memorja sabiħa li għandu speċjalment tan-nanna tiegħu kemm initu fil-ħajja. U għalhekk illum nitolbu għan-nanniet biex aħna dejjem narfu il-valur li għandhom, is-siwi li għandhom fil-ħajja, fis-soċjetà, u speċjalment anki f'dan li semmejt, jiġifieri li jgħaddu mal-għoża tal-ħajja, li jfakruna illi l-mulej jiġi l-ewwel fil-ħajja u li jibnu tassew din il-komunità ta' mħabba. Iju nitolbu għan-nanniet kollha llum, mhux biss din il-parroċċa ma dawk ukoll li segwuna u ta' pajjiżna kollha. Nitolbu ħalli jistgħu jaqdu din il-missjoni tagħhom u jkollhom ir-rispett sħiħ li jistħoqilhom u tassew isibu din l-ambjent li jilqaħħom u li jgħinhom ħalli jaqdu l-missjoni tagħhom illum. Nirringrazzjaw illum il-mulej, tolbu biex Sant'Anna tkompli tkun ta' ispirazzjoni għalina personali, għall-familji tagħna, għall-komunità parrokjali, għal din il-lokalità ta' Witilajn u speċjalment tkompli tallimna Sant'Anna kif aħna nozzu il-ħajja, kif aħna inqedu l-mulej l-ewwel fil-ħajja tagħna l-ikbar teżor u kif nibnu komunità ta' mħabba u ta' għoża. Flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem.
salbuh għalina, bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh, u fi tielet jum qam minn bejn l-wies kont il-kotba mqazza, u tella s-semma u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu u lejlijat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li jumejjum u weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti, u fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qamma minn imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew nresqu lejn Alla l-awtur ta' kull ħajja b'ferħ u fiduċja u nresqulu t-talbiet tagħna. Sant'Anna tatna lil Marija, Ġesu, tagħna. Għamel il-bnedmin jarfu li dejjem twieġeb għax-xewqat tal-qalb tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej intajtna lill-Knisja, ta' bosta ulied. Għamel il-poplu tiegħek ikun sinjal qawwi ta' rieda tiegħek li ssalva lill-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej intajtna għad kbir ta' ġenituri li rabbew lil uliedhom b'imħabba. Għamel l-imħabba tagħhom taraw l-imħabba tiegħek għal kull maħlaqt. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Int tajtna lil Kristu, ħuna u feddej tagħna, iftaħ il-qalb ta' kull bniedem biex jaraf li inti żżomm il-wediet ta' mħabbtek magħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Int sa mill-qedem berikt il-poplu tiegħek bad kbir ta' qaddisi u profeti bħal Sant'Anna. Għamel li nibżaw għat-tajjeb kollu li rċivejna u bierek il-parroċċa tagħna bil-grazzja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nixtieq nżid talba wkoll għal Monsignor Arċisqof illi kif tafu qiegħed bħalissa fil-missjoni l-Peru qed jikkonkludi din il-missjoni li fdaru l-Papa, tolbu ħafna għalih biex il-mulejja tieħ għajnuna ħalli jaqdi din il-missjoni b'ħafna dedikazzjoni u ġenerożità. Nitolbu. Missier bħal Sant'Anna għamel li aħna nkunu umli u bidjenti għal-kelma tiegħek u narfu li inti biss l-uniku ġid tal-bniedem bi Kristu Sidna.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għatina sem fil-barka li inti wetti l-Abram u lil nislu. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, indejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna x-xhieda sħiħa ta' mħabbtek, intħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Iseġd, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smawi. Irek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fl-ola ta' smawi. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek.
ħenna lina l-koll nitolbuk, għati l-inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Imqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha, fosthom Sant'Anna San Joaquin li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sant ngħatek, ikun trid kif fis-sema da fl-art. Obsra ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, għaddaħanix fi tiġrib, seħlisna mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tierba uħnina tijak il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati s-sliem u laqda li intrid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja ħnalina. Ruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja ħnalina. Ruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Jitolbu. U Alla inti rid jibnek il-waħdin jitwielet mill-bnedmin biex misteru tal-għaġeb il-bnedmin jieħdu twelli ġdid minnek. Fit-tiba tiegħek ħares il dawk li inti titma bil-ħobs tal-ulied u għaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristu Sidna. Fakkar li lejla fis-7 ta' filgħaxija toħroġ il-purċissjoni bl-istatwa ta' Sant'Anna hawnhekk fil-parroċċja ta' Witilajn. Fil-bidu tal-purċissjoni nitolbu t-talba tar-Rożarju, mistiedna n-nanniet, l-ommijiet bitrabi fil-ġuf u l-familji jixtiequ jkollhom it-tfal bl-interċessjoni ta' Sant'Anna. Fl-10 ta' filgħaxija mbagħad jinġabru fuq it-suntiera l-mument ta' talb qabel ma l-istatwa ta' Sant'Anna tidħol fi knisja parrokjali. Nixtieq qabel il-barka tal-aħħar ringrazzja ħafna l-huma ħafna affarijiet ġodda f'din il-parroċċja u l-kappellan li milux li ġi propju għadu kif sar kappellan ta' din il-parroċċja Fader Luku Tajjar u għaw iż-żewġ saċerdoti ġodda li ġornati minn Monsignor Arċisqof, Fader Clive li servi f'din il-parroċċja, Fader Gilin li hu minn din il-parroċċja u ħadd li ġie wkoll jiċċelebra l-qudies ta' Rat il-Ħajr. Dan minn ma ninsew ukoll l-anzjani speċjalment meta niċċelebraw Sant'Anna n-nanna. Fader Victor, Fader Charles. Grazzi u nawguralkom il-koll festa tajba. Il-mulej ma'kom, ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna fissem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qoddisa mill-Knisja Parrokjali ta' Witilajn iddedikata lil Sant'Anna fl-okkażjoni ta' Jum in-Nanniet u l-Anzjani imwaqqaf mill-Papa Franġisku. Inżammu lin-nanniet u l-anzjani kollha fit-talb tagħna. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal bejħ u jista' jinxtara minn fuq il-website knisja.mt
/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-inaqtu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.